Ma l-esplużjoni f'dan il-garaxx jaqgħu 3 djar. X'seta' ġara? Mill-ewwel studju jidher li minħabba li l-esplużjoni seħħet f'post magħluq, il-blast tal-esplużjoni ma kellux minn fejn joħroġ. Parti kbira mis-saħħa tal-esplużjoni tmur kollha fil-pedamenti tal-bini. Il-ħitan jikkollassaw u taqa' d-dar kemm ta' fejn kien hemm il-garaxx u anke ż-żewġ tidjar li jmissu magħha. Fl-istess ħin in-nar isib l-aktar post dgħajjef minn fejn ikun jista' joħroġ. Ma l-esplużjoni dan il-bieb tal-garaxx itira l fuq il-bejt ta' garaxx ieħor. Dan il-van ipparkjat quddiem id-dar jisplodi. In-nar jibda jinfirex u jibqa' sejjer dritt tad-dar ta' faċċata. Din id-dar tieħu n-nar ukoll. Fil-garaxx ta' din id-dar ikun hemm ipparkjati żewġ karozzi. Iż-żewġ karozzi jieħdu n-nar. U n-nar jinfirex fil-garaxx ta' ma' ġenb id-dar. Fl-istess ħin din id-dar fejn ikkollassa l-bini tibda taqbad ukoll. Jekk tanalizza sew id-diżastru li ħallit l-esplużjoni, jirriżulta li probabbilment fil-garaxx kien qed jiġi użat materjal splussiv relatat mal-ħidma ta' waħda mill-aktar splussivi b'saħħithom fil-lob tan-nar. Il-berqa. Parti mill-materjal splussiv biex tinħadem il-berqa jinxtara biss minn persuni liċenzjati. Liċenzja tal-lob tan-nar A. Allura, Paolo Camilleri, spiċċamiet fuq il-post, sit il-garaxx fejn kienu qed jinżammu daw l-esplussivi. Kif kellu aċċess għal dan il-materjal?